Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Merħba kbira lilkom, eżi sarajjes li tippreparaw biex tagħtu lil xulxin is-sagrament ta' żwieġ. Nitolbu ħafna likom inħallu l-kelma ta' Alla tkellem lil-qalb tagħna llum. U fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna, mod speċjali meta ħsibna iżjed fina nfusna milli f'xulxin. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta bla tarf, li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tjieba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskotx, sa ma tfeċ bħal dija l-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qatt jaraw għall-ġnus u s-sebħ tiegħek jarawh islaten kollha. B'isem ġdid qatt isejħulek, isem li qatt jażlu fomm il-mulej. Qatt tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u d-diademma ta' sultan fit-talla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandunata, lanqas lill-artek l-imħarbta, lilek qatt isejħulek għax tifija u lill-artek qatt jgħidula arusa. Għax l-għaxqa tal-mulej fik u artek qatt titarras. Bħal marus jitarras xebba, hekk jitarras il-bennej tiegħek, u bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha leġubijiet tiegħu, ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej.
Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u qawwa, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Inxteħtu qudiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art, ejdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, hemm diversi doni imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu, lill-ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu, lill-ieħor il-fidi mill-istess Spirtu, lill-ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spirtu, lill-ieħor is-seta tal-mirakli, lill-ieħor id-don tal-profezija, lill-ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, lill-ieħor diversi ilsna, lill-ieħor it-tifsir tal-ilsna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu, il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Għal dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikollkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut, kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal il-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtuhulu. U da l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejji li ħadu minnu kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imbint l-inbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu
emnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu mit-talim tal-Evanġelju. Ġesu kien mistieden għat-tieġ. Nawguralkom li fost ħafna mistednin jew ftit, fost il-mistednin li tixtiequ ikolkom għat-tieġ tinkludu wkoll il-Ġesu. ħanafżakom se jġib il-lommu ma kellux kunjata, nħolġ tinkweta. Ma se jġib il-lommu. Anzi, innotaw l-Vanġelu jisemmi l-ewwel il-mama, mbagħad jgħid it-tifel kien mistieden ukoll u dak ġab id-dixxipli miegħu. Il-familja tiegħu li għall-Knisja. Nawguralkom imma li fl-imħabba ta' bejnietkom ma jkunx hemm wisq interventi ta' oħrajn li tkun imħabba ta' bejnietkom. Intom u tistiednu l-Ġesu, tistied brot. Imma jekk tmut, tinsa li l-nifisa ġifieri. Tagħmel ħafna frott. U intom tallimtu u għedin titgħallmu u min jaf il-ħajja kemm se tallimkom. Li ma jistax ikun fi żwieġ li qegħdin tippreparaw għalih ikun kollox jien. Għaliex li taqsam ħajtek hija li taqsamha mhux iżomm għalik. U hemm il-proċess allura li huwa proċess ta' maturazzjoni li fih ukoll l-avventura straordinarja tiegħu li inti ċedi ma mhux biex titlef, biex tiskopri li miljien tista' tgħaddi għal aħna. U li din l-esperjenza li fija intom issiru ġisem wieħed, ruħ waħda, qalb waħda, mhux qed tkisser lilek innifsek, imma qiegħed tinbena mill-ġdid kuljum. Stiednu lil Ġesu għax intom fl-għażla li qegħdin tagħmlu li tiżżewġu qudiemu u quddiem il-Knisja tiegħu. Qegħdin tażlu li s-sinjal tal-imħabba tagħkom ikun propju f'isem Alla li huwa mħabba. Meta se tagħtu iċ-ċriket il xulxin se tgħidu ħu dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabbti fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ftakruha din il-barka li tagħtu lil xulxin intom u tagħmlu dal-iskambju ta' ċrieket imbirkin. Is-sinjal tal-imħabba tagħkom irid ikun Alla li huwa mħabba, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Stiednu lil Ġesu għat-tieġ għax hu jġib l-ommu, l-omm
li tgħidlu meta hemm bżonn ma baqalhomx inbit. Fil-kuntest ta' din il-ġrajja li għatina l-Vanġelu ta' San Ġwan u li huwa il-moment meta Ġesu jagħmel l-ewwel sinjal tiegħu u juri l-glorja tiegħu, Ġesu inħasad bil-kliem ta' ommu. X'għandna x'naqsmu. Imma mbagħad il-Vanġelu ma jistax jagħtina il-ħarsa ta' bejn l-omm u l-iben. Tgħidilhom għamlu li għajdilkom hu. Ftehmu. Anka hi imbuttatu mhux biss biex jgħin il dawn iż-żewġ arajjes li ma baqalhomx inbit imma biex juri l-glorja tiegħu lid-dixxipli tiegħu. Il-qawwa tiegħu. Li tagħmel frott abbundanti, afdawh, li tolbuh. U fuq kollox tinsewx lill-ommu. Għajdula, inti taf meta ma jonqosniex, meta jonqosna l-inbit, taf. Ejna. L-inbit huwa sinjal tal-ferħ, l-inbit li jagħmel Ġesu huwa l-aqwa possibbli. Imma wkoll huwa l-inbit tal-għotja, l-ilma li jsir inbit, l-inbit li mbagħad fil-misteru tal-Ewkaristija jsir id-demm imxerret għalikom. U d-demm huwa s-sinjal tal-ħajja. Stiednu lil Ġesu għat-tieġ. Għaliex f'xulxin se taraw lilu u għallimna kull ma tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti tkunu qegħdin tagħmluh miegħi. Iżjed u iżjed fis-sagrament ta' żwieġ, għaliex is-sagrament ta' żwieġ li denħlina għalih x'inhu? Intom issiru sinjal ta' kemm Alla iħobbna lilna l-bnedmin. Tajdu li issa inna fl-imkien kultanti berraq ta' mhux kollox bnazzi, mhux kollox wartu żgħar. Il-mulej jaf. Il-Papa Franġisku għandu parir għalikom meta jberraq u jriet. Għamlu paċi qabel tmorru torqdu. Biex il-ħaġa jekk jista' jkun tixkien mhux tikber. U parir ieħor li nħobb nirrepeti li jagħti l-Papa Franġisku huwa li titgħallmu tużaw dak li l-qudiem se tgħallmu lil uliedkom għax din il-ħaġa rridu nitgħallmuha ma nitwildux nafuha. Nużaw il-kelma grazzi, il-kelma jekk jogħġbok u aħfirli. Thank you, please, sorry. Met inti tirringrazzja għal dak li jkun anke ta' ħaġa ċkejkna. Il-qalb timtela bil-ferħ. Anke jekk l-omlet inħarqet, għajd grazzi xorta għamli naqra sos. It-toma xorta taħbija ftit. Għax inti qed tapprezza l-isforz. Fingers crossed id-darba li ġejja tkun aħjar. Fingers crossed. Ma li tgħid grazzi taraf l-isforz. Li tgħid għax intom li l-uliedkom, mulej beritkom l-ulied, se tgħidulhom I thank you.
Xek tallimna, jew għajd grazzi. Iridu xaħat irid jallimna dil-ħaġa, ma nafx għaliex imma. Iridu nitalmuhom daw it-tliet kelmiet, imma tant huma prezzjużi. Il-Papa jiddini hija riċetta ta' ħajja twila flimkien li tgħallem tgħid grazzi. Titgħallem tgħid jekk jogħġbok, mhux kollox bid-dritt. Mhux kollox issa u bil-fors. F'kull aspett tal-ħajja. Qed tirrispetta l-persuna fil-libertà tagħha. Qed tipprova tifhem jekk jogħġbok. Jekk jogħġbok. U l-fatt li aħna għandna bżonn ukoll, ma ngħidx kuljum imma kważi, naħfru u nitolbu maħfra. Kemmi jibsa li titlob maħfra. Kultant jibsa wkoll taħfer. Imma ħafna drabi tkun jibsa wkoll minħabba s-supervja tagħna li ngħidu għax-xaqta. Mort żmerġ, qabżitli. Min naħseb daw il-pariri tal-Papa Franġisku mhux biss jagħmlu sens. Imma wkoll jgħalmuna li aħna u nistiednu lil Ġesu se nibqgħu bnedmin li aħna. Bit-tajjeb, bl-inqas tajjeb, bil-preġi, bid-difetti. U għandna bżonnu. Għandna bżonnu. Suġġeriment ċkejken. Sibu mument, m'hemmx għalfejn fit-tul, li titolbu flimkien. Tajdu li ma nafux nitolbu aħna ta'. Għajdulu lil-mulej xem fil-qalb tagħkom. Itolbuh iberikkom, jaqqatkom iżjed. Iħariskom, iżomkom fidili lejn xulxin. Jipprovdilkom. U tinsewx li l-familja ta' Ġesu, għax Ġesu jġib ukoll lill-familja tiegħu l-Knisja. Il-familja ta' Ġesu qiegħda hemm biex tkun ta' sapport, mhux ta' xkiel. Allura anke l-laqa mal-mulej is-sibt fil-għaxija u l-ħadd. Tkun il-balzmu tal-ħajja tagħkom. Sibu ħin għal xulxin. Ma sibu wkoll ħin għal xulxin ma' Alla. U l-mulej jkun il-barka tagħkom. Tinsewx, stiednu lil Ġesu għat-tieġ biex ikun magħkom fi żwieġ. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier, u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin.
u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżiż, induru lejn Alla li tarras mal-Knisja tiegħu fil-persuna ta' Kristu Ibnu li offra demmu fuq is-salib u nitolbuh jaqajjem fina d-don tal-fidi waqt li ntennu għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. Għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. Għall-laqda tal-insara li l-koll ġew mifdijin mid-dem ta' Kristu fis-sija tal-passjoni tiegħu. Nitolbu. Għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. Għal kull minnu responsabbli fil-ħajja ċivili biex iħares id-dinjità tal-familja skont il-pjan tiegħek. Nitolbu. Għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. Għal-miżżewġin kollha biex inti timlihom bil-barka tiegħek, nitolbu. Għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. Għalina biex nilqgħu l-istedina ta' Marija fit-tiġ ta' Kana u nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu, nitolbu. Għal-glorja ta' Ibnek Missier ismana. U Alla fis-sija tal-glorja tas-salib insejjaħt lill-bnedmin kollha biex jingħaqdu flimkien fi Kristu, arus u mulej. Għatina li din il-festa li niċċelebraw il-jum tal-ħadd tkun għall-Knisja tiegħek sinjal tal-imħabba tiegħek li trid twassalna għall-ferħ tal-festa tat-tieġ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra. Għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna, Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tassew mulej Missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna.
bekk inti tader u tħenn għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna. Waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull lusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jissoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina.
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Bżomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Ħatina mulej li l-ispirtu tal-imħabba tiegħek. Kif tmajtna il-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu Sidna. Għal darbohra Eċċellenza nixtieq nirringrazzjak hekk li mexxej din il-quddies sal-lejla fejn hekk permezz tagħha qed l-opportunità li tiltaqa' ma' dawn il-koppji li din is-sena kollha jrid jiċċelebraw is-sagrament ta' żwieġ. Grazzi wkoll anke lill-korp parrokjali tal-parroċċja ta' San Ġorġ ħal-Qormi. Issa Sarajjes wasal il-moment fejn intom mistednin biex titilgħu koppja ħalli tiltaqgħu ma' Monsignor Arċisqof fejn se jagħtikom tifkira żgħira. It-tifkira li s-senatu l-lejli għal-kuruna tar-Rożarju. U llum minħabba li t-tiċ ta' kan jgħid u Ġesu kienet hemm, permezz ta' Rożarju għamlu wkoll il-preżenza ta' Marija fid-dar tagħkom. Għaliex il-preżenza ta' Marija imnalla kienet hemm fit-tiċ ta' kan li x'għamlet differenza kbira. Għalhekk permezz tal-kuruna għamlu l-Verġni Marija preżenti fid-dar tagħkom. Maħħa wkoll anke se nagħtukom leaflet fuq il-possibilità li intom ukoll anke jekk għal jrid kemm intom issa bħala rajjes u anke l-qudiem meta tkunu miżewġin tistgħu tiltaqgħu anke ma' gruppi oħrajn f'diversi parroċċji leaflet li hemm li fih l-informazzjoni kollha fejn intom tistgħu tiltaqgħu u anke tipparteċipaw ma' gruppi f'parroċċji oħrajn. Għalhekk inħeġġukom ħafna biex tagħmlu użu minn dan il-leaflet u għalhekk minn qalbi nirringrazzjawkom ukoll anke li aċċettajtu wkoll anke l-istedina tagħna u nittamaw li jekk Alla jrid nerġgħu niltaqgħu s-sena li ġej u mbagħad norganizzaw qudiesa għal dawk il-koppji li jkunu żewġu matul din is-sena. Ġifieri nisperaw nerġgħu narawkom is-sena li ġejja. Grazzi ħafna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U nawguralkom ħafna.